Irrid Partit Nazzjonalista aktar viċin in-nies, bid-deputati u l-kandidati jżommu l-kuntatt matul il-leġislatura kollha u mhux biss qabel l-elezzjoni ġenerali. Kliem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija f'xandira speċjali fuq Net Television li matula iż-żewġ kandidati għall-elezzjoni ta' kap tal-Partit Nazzjonalista u jiġbu l-mistoqsijiet tat-tesserati. Il-Partit Nazzjonalista illi d-deputati tagħhom jagħtu il-sensazzjoni, il-garanzija tal-umiltà, tal-integrità illi qegħdin hemm biex jaqdu, biex iservu, biex naċċertaw li mhux biss kapaċi mexxu pajjiż, imma kapaċi ntejbu l-ħajjiet tal-Maltin u l-Awċin kollha. Adrian Delija qal li jrid laqda fil-Partit Nazzjonalista iżda jrid ukoll li l-pajjiż jerġa' jibda jgħix fin-normalità il-bogħod mill-iskandli li ħakmu lill-Gvern f'dawn l-aħħar 7 snin. Fakkar kif min-naħa l-oħra il-Partit Nazzjonalista dejjem kellu viżjoni u din urija matul il-25 sena li jagħmel fil-Gvern. Issa wasal iż-żmien li kollna Malta moderna li trid issir mill-ġdid ċentru ta' eċċellenza. Dwar l-isfidi li qed ħabtu wiċċhom magħhom il-Maltin u l-Awċin kawża tal-coronavirus, kemm mill-aspett ta' saħħa kif ukoll mill-aspett ekonomiku, Adrian Delija esprima tħassib tiegħu li l-Gvern u l-Prim Ministru Robert Abela huma totalment assenti. Semma kif ma jistax jibqa' jara lil pajjiżna jimporta barranin bl-iskuża li tissaħħaħ l-ekonomija. Minnaħa l-oħra, hekk kif ix-xahar id-dieħel se jkun ippreżentat il-budget għall-2021, il-Partit Nazzjonalista jrid ikompli jippreżenta l-proposti tiegħu kif għamel fix-xhur li għaddew biex il-Maltin u l-Awċin ibatu l-anqas possibbli mid-daqqa kawżata mill-coronavirus. Kompla li l-Partit Nazzjonalista irid jammetti b'umiltà li żbalja fil-passat fil-waqt li juri l-inbidel għall-aħjar. Fl-istess waqt u se jkun qed jaċċerta li l-partit ma jagħmilx dawk l-istess żbalji iżda jħares il-qudiem. Bħala eżempju qal li jrid jara Malta fejn iż-żgħażagħ jiddeċidu huma għalihom infushom u mhux ikunu l-politiċi li jiddeċiedu għalihom. Barra minn hekk il-Partit Nazzjonalista għandu jkompli jemmen fix-xogħol tal-idejn u fil-prodotti tal-bdiewa u s-sajjida tagħna. Adrian Delija tenna wkoll li se jibqa' jiġġieled tal-valuri li jemmnu fihom il-Maltin u l-Awċin.